Ur, ħadd ma jista' jgħid illi f'din is-sitwazzjoni li għad il-Partit Laburista ġabaw għandu xi tort jew intefa xi tort xi farka ta' tort fuqu għas-sitwazzjoni li għad fiha il-partit. Mela jien sa nibda u tetlin xiet. Imma mill-mistoqsija għaliex m'għaliex ma ġejx qabel tajn. Iva, fit-2003. L-għonez baljat. Għaxġejt fit-2003 2004. Ħabbat fuq il-bib tal-partit biex nokkupa kariga għal-partit imma il-partit ma ħass li kellu bżonn. Għal-kariga għaw biex noħroġ bħala l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Però il-punt li rifjutawk? Iva, il-punt li rrid nagħmel u ma jimportax ħanalqu l-punt, illi l-istess kampanja elettorali tiegħi jiena jien m'għandi l-ebda klikka li tappoġġjani. Jiġifieri Giorgio Abela m'għandu għadu l-ħadd tiegħu illi għaliex hu mhux qed jimbuttah xi ħadd. Jiena tirressa qed inwieġeb għas-sejħa jilli għamluli diversi nies, diversi delegati. U hemm oħrajn li jħarsu l-ħejja jiena tal-parabola nħobb ngħidha jiena li għajdu ara li ben prodigu. Ġili hemm kien hemm minn ħares lejja hekk. U allura kelli kampanja jiena li rrid il-ħin kollu nikkonvinċi, il-ħin kollu nispjega. U dan hu l-privileġġ kbir li tatni il-kampanja elettorali u li tawni delegati. Meta semmi fuq dal-klik u meta semmi fuq nies li huma buttati. Qed timplika li sħabek fit-tiġrija hemm minnhom minn minnhom għandu dawn il-klikek wara jew qed jibbuttawh. Iż-żewġ kontestanti l-ewlenin f'dan il-kuntest huma inti u Joseph Muscat. Tarak jekk tkun mexxejn taħdem ma' Joseph Muscat fil-partit? Ċertament jgħidha u anke jien ngħidha, jiġifieri. Bliema mod tarak. L-ewwel net ħanamluha bil-kontra. Jekk ikun fil-kariga u ġaqat jiena li fejn jixtieq li jiena nistanejn lill-partit. U nejn lilu, ċertament jgħatem biex nagħmel dan. Illa li x'narġa' ngħid il-mira tiegħi dejjem li l-partit jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Jekk hu bil-kontra, jiena ġa għalli li hu min-naħa tiegħu lest u għala wkoll pubblikament lest li jgħin lili fil-kariga biex ukoll naslu għall-istess kol, għall-istess mira. In-nies allura li meta ħabbattilhom il-bib biex tkun wieħed mill-kandidati għall-elezzjoni tal-MPs u qalulek le. Dawka ħa taħdem magħhom ukoll. Iva, mela le, illa li xin nemmen dejjem jekk jiena kontinwament qiegħed ngħid il-fattur tal-għaqda huwa importanti fil-partit tagħna. Terresso mhux qed ngħidu jiena biss, qed jgħidu kull min għamel l-analiżi ta' dak ir-rapport. Jiġifieri jien kif nista' nitlaq mitluq illi jiena ma nkunx il-fattur ta' għada li nġib il-nies anki diversità ta' opinjoni, mhux neċessarjament għandhom opinjonijiet l-istess bħal-mandi jien, ma jekk qed naqblu mbagħad ma' dak il-programm u jiena qatt attent ħafna, jiena ppubblikajt x'inhu l-programm ta' ħidma tiegħi, jekk inti taqbel ma' dak il-programm, ma' Giorgio Abela m'għandekx ikollok diffikultà li taħdem, illa għaliex ħadem dejjem hekk fih dan il-partit, Giorgio Abela, għandek il-garanzija ta' kif mexxa bejn il-92 u il-96, u allura m'għandekx issib diffikultà, jien issa ngħid ukoll fejn ħdimt f'organizzazzjonijiet kbar oħra hekk jiena fil-qasam tal-futbol, fejn dejjem ħdimt jiena biex inġib l-armonija u l-għada. Imma ġġa tkun il-mexxej inti xiżom mill-Alfred Sant milli għamillek Amintov. Jekk ikun għadhom saqajk. Ċertament neħendilja ħaħjar milli dottor Alfred Sant jeħendilja Amintov. Kif teħendilja? Fejn tridu l-Alfred Sant inti? Fejn irridu jiena? Jekk mexxej tal-Partit Laburista. Il-dottor Alfred Sant? Fejn irridu hin-nies? In-nies ġa tgħu il-vot li jkun fil-Parlament. Jiġifieri fil-Parlament, il-funzjoni ta' dottor Alfred Sant tkun bħala membru parlamentari. Mbagħad dik hija xi ħaġa li jiena rrid niddiskuti miegħu li Merjas u jkun irid jaħdem u jikkapeġġa fil-Parlament. U jekk jgħidlek jien irid nikkontesta l-elezzjoni li ġejja bħala membru parlamentari normali u taf li għandek iċ-ċans tkun il-Prim Ministru però bih hemmhekk u jista' jkollok ukoll maġġoranza ta' siġġu wieħed. Bħala membru parlamentari għandu l-ebda diffikultà miegħi. Anke elezzjoni oħra tiegħi jerġgħu ħroġ. L-ebda diffikultà. Jiena konvint li dottor Alfred Sant jirrispetta mbagħad id-deċiżjoni tad-delegati tal-Konferenza Ġenerali. M'għandix dubju barra. Kif qed tippjana li jekk tkun mexxej tidħol ġol-Parlament? Jiena, dak nista' ngħidlek li m'għandux ikun hemm diffikultà, però l-ewwel priorità tiegħi mhijiex dik. L-ewwel priorità tiegħi hi li jiena nirriorganizza l-partit. Allura rrid nagħti jiena xhur ta' ħidma fih dan il-partit ħalli l-partit narġa' nagħmlulu l-magna tiegħu iggerjata tajjeb. Jiġifieri il-min tħalli allura kap tal-Oppożizzjoni. Kif? Il-min tħalli kap tal-Oppożizzjoni kieku l-Alfred Sant? No, no. Il-probabilità tkun, mhux il-probabilità, li deputy leader for parliamentary affairs. Għandek għażliet ta' deputy leaders minn tixtieq li jkun miegħek? Le, le, ċertament. Jew kull min ħareġ għalik korrejt? Le, le. Jien għandi l-preferenzi tiegħi. Però le, mhux sa tkun tafa. Għax mhux sa influenza dak il-vot. Giorgio Abela żgur m'għandux.